Il-Bomb Disposal Unit tal-Forzi Armati ta' Malta għandha rwol kruċjali fis-sigurtà tal-pajjiż, b'uffiċjali mħarġin kemm lokalment kif ukoll barra minn Malta biex jindirizzaw sitwazzjonijiet perikolużi li jinvolvu kull tip ta' splussiv. Minn barra spezzjonijiet meta jiġi rrappurtat xi pakkett suspettuż, l-uffiċjali huma preparati biex iwettqu tal-ħidma delikata kemm jekk ikun involut splussiv modern kif ukoll dak relatat ma' żmien it-tieni Gwerra Dinjija. Bħala l-aktar pajjiż ibbombardjat f'dik il-gwerra u l-preżenza militari fostna, splussivi simili għadhom jinstabu wkoll waqt xogħlijiet ta' kostruzzjoni f'żoni differenti. Hekk kif seħħu wkoll fl-aħħar ġimgħat fl-Imqabba fejn instabet hand grenade li lanqas setgħet tiċċaqlaq minn fejn kienet. Ma' One News il-Logutenent Patrick Vella li hu responsabbli mit-taqsima spjega li jekk kif jasal rapport li nsab xi tip ta' munizzjon, it-tim jaġixxi immedjatament u jitlaq fuq il-post biex jevalwa s-sitwazzjoni. U kompla li f'kull każ il-pubbliku għandu jċempel fuq il-numru tal-emerġenza 112 fejn it-telefonata tiġi diretta lejn iċ-ċentru tal-operazzjonijiet tal-Forzi Armati. Meta persuna ħajiltaqa' ma' xi splussiv jew ordinanza tajjeb jew suspett ta' ordinanza, l-ewwel ħaġa li għandu jagħmel huwa li żgur ma jmissiex. Dik qatt m'għandha tintmiss, laqas tipprova ċċaqlaqha b'saqajk. Ma tintmiss. L-iktar forsi jekk għandu mobil jieħu ritratt u jersaq minn ħdejja. Għax dik li naħa tgħinna ħafna biex nibdew l-evaluation process tagħna. Brabta ma' operazzjonijiet li jsiru tipi ta' splussivi ta' tieni Gwerra Dinjija li jiġu rrappurtati, Vella qalilna li hemm hand grenades, butterfly bombs, thermos bombs u dik imsejħa bħala spezzone li l-koll huma klassifikati bħala munizzjon antipersonell. U tenna li l-ewwel priorità dejjem tkun is-sigurtà tan-nies u għalhekk f'kull każ iż-żona tiġi kontrollata u fil-maġġoranza ta' drabi l-akwata tiġi evakwata. Wara assessjar bir-reqqa l-uffiċjali jiddeterminaw jekk l-oġġett huwiex splussiv u jekk ikun il-każ jiddeċiedu kif se jqirduh b'mod sigur permezz ta' apparat speċjalizzat u avvanzat. Il-Logutenent Vella enfasizza wkoll il-varjetà ta' operazzjonijiet li fihom tkun involuta t-taqsima minn każi fuq l-art ta' dawk fqih il-baħar. Minn barra hekk it-tim jassisti wkoll f'operazzjonijiet oħra ta' sigurtà nazzjonali fejn il-preżenza tagħhom tkun essenzjali biex jitnaqsu r-riskji.